Parti mill-missjoni tal-Gvern hija li l-faqar jispiċċa u għalhekk il-Gvern għandu pjan koerenti ta' edukazzjoni u xogħol. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fuq One Radio. Żied li l-faqar m'għandux ikun indirizzat biċ-ċekkijiet, iżda blodda u miżuri adekwati. Fosthom suppliment li jingħata lil ċertu familji skont l-attendenza ta' tfal fl-iskola. Barra minn hekk hemm miżuri bħal garanzija żgħażagħ biex it-tfal ma jitilqux mill-iskola kmieni jew ta' 16-il sena. Ħabbar li ħadd inbidel ukoll il-liġi li s'issa ħanina wisq mal-ġenituri li ma jibatux lil uliedhom l-iskola. Il-Gvern qal il-Prim Ministru qed jara li jkun hemm aktar nisa li jidħlu fis-suq tax-xogħol fosthom ommijiet waħedhom li bekk ma jibqgħux dipendenti. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Sibt, id-Deputat Nazzjonalista Puli ikkwota statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li ħarġet din il-ġimgħa, ibbażata fuq is-survey tal-SILC u prova juża biex jikkonvinċi li l-problema tal-faqar żdiedet taħt dan il-Gvern, però l-faqar ikkwotat mill-Oppożizzjoni jirreferi għall-2012. Għal dan irreaġixxa il-Prim Ministru. Ma stajtx nemmen. Għax kull min għandu idea bażika ta' statistika, l-ewwel ħaġa li jagħmel huwa li jaqra n-noti li toħroġ mal-press release. Jikxfu x-shallowness, il-fatt li hemm oppożizzjoni li hija artifiċjali tipprova taqbad ma' affarijiet mingħajr ma tkun studjathom sewwa.